Fir-Rabat wetqet weda elettorali oħra mill-manifest elettorali Malta flimkien kif ġie inawgurat it-tielet one-stop shop għal laqdiet volontarji li se jingħaqad ma' dawk fil-Belt u Birkirkara biex iservu bħala punt ta' referenza għal dawn laqdiet. Fil-ġimgħat li ġejjin se jiftaħ ċentru ieħor fix-Xewkija Għawdex, filwaqt li kif imħabbar fil-baġit tas-sena d-dieħla se jiftaħ ukoll ċentru fin-nofsinhar ta' Malta. Dawn iċ-ċentri operaw bl-għajnuna tal-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat fih dan il-Ministeru għal laqdiet volontarji. F'konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Malta Ġusta, il-Ministru Ġulja Farrugia Portelli li hi responsabbli mis-settur volontarju semmit kif komplew jiżdiedu l-iskemi għall-aċċess tal-fondi. Tul din is-sena tqasmu kważi €1.5 miljun f'fondi, filwaqt li kif imħabbar fil-baġit ġew allokati ftit aktar minn €2 miljun għas-sena d-dieħla. Il-Ministru tkellmet dwar inċentiv ġdid imħabbar fil-baġit li bih l-azzjendi li jagħtu donazzjonijiet lill organizzazzjonijiet volontarji reġistrati mal-Kummissarju tal-Volontarjat se jingħataw kreditu ta' taxxa fuq donazzjonijiet sa' €500. Tax credit għal massimu ta' €500 għal dawk l-azzjendi privati li jgħinu NGOs donazzjoni li jagħtu. L-NGOs li din nitkellmu dwarhom huwa dawk fid-drittijiet tal-annimali, l-ambjent kif ukoll fis-soċjal. Qed nikkalkulaw li permezz ta' din il-miżura waħda ser ikunu qegħdin jibbenefikaw mal-290 għaqda volontarja. Iċ-Chairperson tal-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat Gertrude Buttigieg ħeġġet lil laqdiet biex jagħmlu kuntatt mal-Kunsill biex jaraw x'għajnuna jikkwalifikaw għaliha. Il-Kap Eżekuttiv tal-Kunsill Mauro Paċ Paraskandolo qal li b'dawn iċ-ċentri il-Kunsill se jkun jista' jiltaqa' regolarment ma' laqdiet biex jiġu provduti bl-għajnuna meħtieġa fil-qalba tal-komunità stess. Dan iċ-ċentru fir-Rabat se jkompli jsaħħaħ ukoll is-servizz ta' numru ta' kmamar magħmra b'mezzi teknoloġiċi fejn laqdiet jistgħu jtellgħu il-laqgħat u l-attivitajiet.